Rapport tal-Bank Ċentrali ta' Malta dwar il-prospetti tal-ekonomija Maltija bejn l-2020 u l-2022 juri xenarju prinċipali fejn pajjiżna mistenni jirkupra sew is-sena d-dieħla u ta' wara fl-isfond ta' daqqa ekonomika minħabba l-pandemija li ħadet id-dinja kollha. Ix-xenarju prinċipali tal-Bank Ċentrali juri li f'sitwazzjoni ta' miżuri effettivi il-prodott domestiku gross mistenni li jonqos b'4.8% għal din is-sena iżda mbagħad jiżdied b'5.8% s-sena d-dieħla u b'4.2% fl-2022. Il-prodott domestiku gross li jfisser it-total ta' produzzjoni f'ekonomija jilgħab fattur importanti fit-tkabbir ekonomiku u dan ifisser li sas-sena d-dieħla skont il-Bank Ċentrali Malta se tesperjenza tkabbir ekonomiku. Dan huwa konformi ma' dak li qal il-Fond Monetarju Internazzjonali li f'April innota kif Malta se tieħu l-inqas daqqa ekonomika fl-Ewropa. F'rapport dettaljat il-Fond Monetarju Internazzjonali kien qal li pajjiżna se jieħu biss kważi terz tad-daqqa ekonomika li se ssofri il-bqija tal-Ewropa. Il-Bank Ċentrali spjega li l-akbar kontributura tnaqqis fil-prodott domestiku gross għal din is-sena hija l-esportazzjoni netta minħabba anki dak li qed jiġri madwar id-dinja u anki restrizzjonijiet fil-vjaġġar li rajna speċjalment fl-ewwel nofs ta' din is-sena. Fil-waqt li l-bank isemmi l-qatt jgħid li l-miżuri fiskali tal-Gvern mistennija jgħinu s-suq tax-xogħol u għalhekk it-telf mistenni fl-impjiegi se jkun pjuttost moderat meta mqabbel ma' tnaqqis previst fil-prodott domestiku gross. Il-bank isostni wkoll is-suq tax-xogħol mistenni li jirkupra fis-snin ta' wara minħabba titjib previst fl-attività ekonomika. Dwar il-finanzi pubbliċi tal-Gvern id-deficit mistenni jitla ftit anki minħabba il-miżuri relatati mal-mlimxija fejn il-Gvern ħareġ miljuni ta' euro biex jgħin lin-negozji u jsalva mal-100,000 post tax-xogħol. Il-prospetti ekonomiċi maħruġa mill-Bank Ċentrali mbagħad jgħidu li fis-sentejn li ġejjin id-deficit se jkompli jonqos filwaqt li d-dejn tal-Gvern mqabbel mal-prodott domestiku gross mistenni jitla l-55% fl-2022. Dan ifisser li xorta huwa kważi 13% inqas minn dak li kien fl-2012. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.